Wara, i i i wara li l-poplu Malti għawġi għal sajf ieħor, ija teqqat tas saħmina ta' provista tal-elettriku jum wara liħor u fisħana kbira, il-segretarju parlamentari Elisha Buġeja Said serħet ras il-familji għax għalet li sar fi whole, investiment rekord fis settur tal-enerġija. Investiment rekord fej jitħollet, mux etnejt il-mafadalx jisir, għansi għem l-investiment li se jkompli jgħin għalli dawn laffarijiet jisiru xaġa tal-passat. Da minn kija li fl-ħarraċar snin kont l-Auditor Ġenerali mill-2014-2024 taħt gvern laburista ma sar xejn biex tiġi indirizzata l-isfida tad-distribuzzjoni u kien biss għal kriżi rekord bla ebda preċedenta sajf li għadda li waslet għal dan xogħol li anke fi klim il-Prim Ministru għadu ma tlestix kollu. It-tlieta filgħodu net news taqsa il membru fil kabinetta ta' qabela Elixja said li ma weġbiex dwar min se jerfa' għal din il-kriżi u minn flok weġbitna fuq il-lampuki bil-poplu prezentament jinsab ferm frustrat b'din is سيتوازوني سير فا ريسبونسابيليتا آل كريزي تاليتريكو يا ستبتي خاتس تاسيني دواركم وهي بنفيكا وسيده ما تحسبش انا كريزي في الانرجيا انا ست متسيد لا تنت اللي سيكون اياتي بنفيكا mill-iskema tas-sajt tal-Lampuki. Apparti minn hekk minn kija domandi li sarula hija fl ħin ma wieġbet jekk pajizna u x'et krizi kriżi f'dan is-settur. Iżda minn flok qalet li Mirjam Dalli u ċermin eżekuttiv tal-Ene Malta kellhom spjegazzjoni. Dan wara li ftit tal-imilu f'kumment telefoniku l-Ministru Mirjam Dalli qalet biss li n-nies jieħdu rruħ bil-generators iżda ma prezentata ppreżentata l-ebda soluzzjoni fit-tul sabiex din is-sitwazzjoni ma terġax tirrepeti ruha. Min-naħa l-oħra ċ-Chairman eżekuttiv tal enemalta tal Ryan Fava ħabbar il-Power Station temporanja li ironikament se tkunet titħaddem bid-diesel mistennija jibdew joperawa f'nuf sa wissu u se tiswa l pajizna 37 miljon euro. Fejt xoll settur tal-enerġija, naħseb li spiegat tajjeb il-Ministru dal kif jifgħu li persin Ryan Fava. Meta jkollhom generator, jien jihdu rruħ n-nis li għallin qas tjom s sorts alternati. Intant li xa buġija sajd għalet li sar ħafna xol, izda ma għalet xkien dan xol u minn għalet li kollox jiet jahdem fl-istessjum li aktar lokalitajiet f'pajizna esperjenza u tuħta dawl fostom is-sġiewi. Miex kollu li s-sarri s-sana l-ohra. Generators ġifiri soluzjoni dik il-hidma li jiet s-sirx generators. Joħan il-respondik joħat ot-t-zib. T-iċt uċibniek xaċan fa' responsabilta? nispiega għalek li mill-hidma kolla li diġa saret, s-sarret għandek dawk il-ġojns kolla. اللي ادين يهدموا مو طيب جوليا فالسون نيوز.